L-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi Lera kompliet bil-ħidma tagħha li fost l-oħrajn tirregolarizza u tħares l-ambjent minn abbużi kif kien fil-każ ta' barriera qrib Arlabs CSGW. Hawnhekk l-awtorità investigat l-aspetti li għandha seta li tirregolarizza mod speċjali f'aspetti tal-ħarsien xieraq tal-ambjent f'pajjiżna. Dan ix-xogħol kien innotat mill-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli fil-Parlament waqt li kienet jiġi diskuss ir-rapport ta' ħidma tal-istess awtorità għas-sena 2021. Hija nnotat kif din il-ħidma tal-awtorità waqfet ir-rim illegali li kienet joħnoq il-kundizzjoni tal-ambjent ta' madwar il-barriera. Lera investigat din il-barriera partikolari fuq l-aspetti li tista' tinvestiga fuqhom bħala parti mill-irwol regolatorju tagħha li jinkludi wkoll il-konformità mal-permess ambjentali fuq din il-barriera li maniġġar ta' skart tal-kostruzzjoni, maniġġar ta' fuels li jinżammu fuq is-sit, emissjonijiet ta' trap u anki aspetti ambjentali oħra. Il-Ministru Mirjam Dalli sostniet li Lera mhijiex l-unika awtorità responsabbli fir-regolarizzazzjoni ta' din il-barriera madankollu assigurat li l-investigazzjoni li saret se tara li tindirizza diversi aspetti li sabet mill-awtoritajiet ikkonċernati. Dan bħalma ġara f'każijiet oħrajn fosthom fiż-żoni ta' Dwejra Għawdex fejn l-investigazzjonijiet waslu biex fi żmien 15-il ġurnata kellu jitneħħa l-iskart mormi b'mod illegali u li kienet iħalli impatt negattiv fuq l-ambjent fil-madwar. Bħalissa l-awtorità tissegwi każ ieħor ta' tfih estensiv ta' skart f'żona protetta fil-limiti tal-Fawwara Siġġiewi. Hawnhekk min kien responsabbli ġie ordnat ingħaddaf bl-awtorità għadha ssegwi il-każ mill-viċin. Barra xogħol regolatorju Lera għaddejja wkoll bħolqien ta' kampanji ta' għarfien fil-waqt li qed tespandi l-aspett diġitali għas-servizzi li toffri.